Partit impenjat għall-isfidi tal-lum, responsabiltajiet allokati bil-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija biex il-partit ikun imħejji anke għall-isfidi tal-ġejjini. Biex il-Partit Nazzjonalista jkun ippreparat bl-aktar mod proattiv u impenjat għall-isfidi kollha li għandna qudiemna bħala nazzjon u poplu Malti, is-Sibt tħabbar illi tqasmu responsabiltajiet differenti sabiex isir l-aħjar użu mit-talenti kollha fih dan il-grupp parlamentari nazzjonalista. L-nis nibdaw ngħidulhom dak li qed jagħmel il-gvern ħażin aħna kapaċi nikkritikawh, imma kapaċi nagħmlu aħjar, kapaċi nrendulkom il-ħajja tagħkom aħjar, kapaċi nnuru li del pajjiż iċ-ċittadini tagħna jixirqilhom ħafna aħjar. Il-prioritajiet tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista inkludu l-emerġenza tal-klima, it-tiġdid tad-dinja tax-xogħol u t-tisħiħ tad-demokrazija. Barra minn hekk, pajjiżna qed jiffaċċja sfidi għat-turiżmu f'dinja ġdida għal pensjonijiet adekwati u sostenibbli u fil-ġlieda kontra l-faqar ta' kull tip. Dan fil-waqt li għandu jissaħħaħ l-impenn favur l-awċin. Dan huwa l-Grupp Parlamentari Nazzjonalista b'responsabiltajiet ġodda ta' kull deputat. Adrian Delija, kap tal-Oppożizzjoni u kap tal-Partit Nazzjonalista, viċi kap għall-affarijiet tal-Parlament David Aġus, kelliem għall-familja b'saħħitha, solidarjetà soċjali, pensjonijiet adekwati u sostenibbli u drittijiet ta' tfal. Viċi kap għall-affarijiet tal-Partit Robert Arrigo kelliem għall-isfidi fit-turiżmu f'dinja ġdida. Whip tal-Oppożizzjoni Robert Kutajar kelliem għaż-żgħażagħ l-isport tul ħajjitna, il-volontarjat u l-ġlieda kontra l-obeżità. Deputy Whip Frederick Azzopardi, Carol Aquilina kelliem għall-governanza tajba, tisħiħ tad-demokrazija, ċittadinanza u riforma tas-servizz pubbliku. Jason Azzopardi kelliem għall-ġustizzja. Ivan Bartolo kelliem għall-akkomodazzjoni soċjali, l-ġlieda kontra l-faqar ta' kull tip, solitudni u l-esklużjoni soċjali. Ivan J. Bartolo kelliem għas-soċjetà diġitali. Tony Bezzina kelliem għat trasport u mobilità, l-infrastruttura u l-proġetti kapitali. Claudette Buttigieg kelliem għall-ukwaljanza vera u sħiħa u deputat speaker. Ryan Kallus kelliem għall-enerġija u konservazzjoni u maniġjar tal-ilma. Teris Komodini Kakija kelliem għall-wirt nazzjonali, l-arti, l-kultura u l-medja. Kevin Kutajjar kelliem għall-artijiet, il-kostruzzjoni u l-ippjanar sostenibbli. Mario De Marco kelliem għall-finanzi. Kristi De Bono kelliem għall-investiment ekonomiku, negozji żgħar u servizzi finanzjari u l-aċċessibilità għal fondi u budget Ewropej. Maria De Guara kelliem għall-anzjanità attiva u inklusiva u l-persuni b'abiltajiet differenti. Beppe Fenekadami kelliem għall-intern, is-sigurtà nazzjonali u l-ġlieda kontra l-kriminalità. Mario Gallia kelliem għas-saħħa mentali, ħarsien tal-persuni b'mod sħiħ, kura fil-komunità, id-demenzja, il-ġlieda kontra d-diabete u drittijiet tal-annimali. Karl Guder kelliem għat-tisħiħ tal-gvern lokali u l-komunitajiet. Claudio Grek kelliem għall-ekonomija. Carmelo Mifsud Bonnici kelliem għall-affarijiet barranin u Ewropej f'dinja mingħajr frontieri. Clyde Pooley kelliem għall-edukazzjoni u t-tixtid tad-dinja tax-xogħol u dialogu soċjali parteċipattiv. Chris Said kelliem għal-għawdex u riformi kostituzzjonali. Herman Schiavone kelliem għall-industrija tal-catering u divertiment, protezzjoni tal-konsumatur ndafa pubblika. Stephen Spiteri kelliem għas-saħħa. David Take se jkun il-kelliem għall-ambjentu l-emerġenza tal-klima, filwaqt li Edwin Vassallo kelliem għat-tisħiħ tal-agrikoltura u s-sajd delizzi self-employed u kooperattivi. L-impenn proattiv tal-kap tal-partit flimkien mal-grupp parlamentari kollu u għal il-ħidma f'dawn l-oqsma kollha trid tassigura il-ħarsien tal-persuna bħala l-veru ċentru tal-ħidma politika kollha tagħna b'garanzija ta' kwalità ta' ħajja aħjar għal kull persuna mingħajr distinzjoni f'soċjetà li jimpurta